Nisfida lil Joseph Muscat biex jissustanza jew jirtira l-allegazzjonijiet serji li għamel kontra Simon Busuttil. Jintlabt li ju jippubblika ir-rapport tal-Igrant biex nikkoreġi l-isbilanċ politiku li ħoloq l-Avukat Ġenerali. Għal dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fuq Twitter wara l-allegazzjonijiet serji li qal fil-Parlament il-Prim Ministru Joseph Muscat fejn fost l-oħrajn għajjat f'ewforija il-kelma frodist. Għares nitkellmu fil-kontata tiegħek għax ikollok titlaq il-bot ħafna mill-ġurisdizzjoni tagħna, mhux mill-Ewropa ta' tinħebix. Indirizza. Kemm mhux hekk il-Prim Ministru? Jekk joġobkom, ħajkolli nissospendi l-Kamra. Jekk joġobkom. Jekk joġobkom. Mr. Speaker, Madam Speaker, waqqaf lil dak waqfu. Waqqaf lil dak Simon Busuttil. Mela. Kien fis-seduta parlamentari tal-bieraħ meta l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija mal-ewwel ġibet l-attenzjoni ta' dak li allega il-Prim Ministru Joseph Muscat dwar l-isbilanċ politiku li jeżisti fejn il-Gvern għandu r-rapport sħiħ tal-inkjesta dwar il-kumpanija Igrant filwaqt li l-Avukat Ġenerali għadu jwaqqaf milli l-Oppożizzjoni ikollha kopja tar-rapport. Il-Prim Ministru jidher li kjarament qiegħed jagħmel referenza għall-informazzjoni li mhijiex pubblika, informazzjoni li għandu aċċess jekk hija vera huwa biss, qiegħed b'mod l-iktar ċar jattribwixxi allegazzjonijiet serjissimi fil-konfront ta' membru parlamentari tal-Oppożizzjoni tagħna u allura naħseb qabel ma din id-diskussjoni tkompli jew hemm mixu li hemm ksur ċar ta' privileġġ għax qed isiru akkużi bla bażi jew inkella hemm informazzjoni li għandu l-Prim Ministru u qabel ma jippreżenta dik l-informazzjoni f'din is-sede quddiem il-mejda ma nistgħux inkomplu niddiskutu. Adrian Delija għamel referenza għal kawża kostituzzjonali li hemm il-qorti u kif il-poplu għandu dritt għal verità. Il-Prim Ministru jrid jew jissostanzja jew jirtira dak li qed jgħid. In-nies iridu jkunu jafu mhux biss ta' min mhix l-Igrant imma jridu jkunu jafu ta' min hi. In-nies iridu jkunu jafu jekk f'dak kontenut fl-1400 faċċata hemm xi ħaġa illi mhix kontenuta fil-konklużjonijiet u jekk il-Gvern jaħseb li da materja tad-daħq u tad-tbissim, il-poplu jaħseb mod ieħor. Min-naħa tiegħu, id-Deputat Nazzjonalista Simon Busuttil stqar li hu jaqbel perfettament ma' dak li qal il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija u li ġibet l-attenzjoni dwar l-akkużi foloz u t-teddid li rċieva. President, minix se nirrepeti dak li qal tajjeb il-kap tal-Oppożizzjoni għax naqbel miegħu perfettament. Nixtieq niġbidlek l-attenzjoni illi meta reġa' daħal il-Prim Ministru biddel il-verżjoni ta' dak illi qal fil-preżenza tagħna. U dak li qal fil-preżenza tagħna fil-bidu u li fuq jintlab ruling minn għandek huwa dan, illi jiena frodist illi nixħat kategorikament. Illi jien iffalsifikajt firem illi nixħat kategorikament. 3. Fuqek ser nitfaħħa lanqas tersaq lejn Malta ma tkun tista' teddida kbira pubblika. Kien fl-istess seduta fejn il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li hu lest li jerġa' jirrepeti barra l-Parlament l-allegazzjoni ta' frodi minn Simon Busuttil. Iżda mal-kameras ta' Net News għal mod ieħor. Jekk għandu problema fuq dan kollu jien dan il-kliem nirtiraħ minn hawn u ngħidu barra, m'għandix problema, Sur President. Terġa' tirrepeti l-kliem li għedt il-bieraħ wara l-Parlament? Jien mhux ħanoqgħod hawnhekk biex irrewwaħ fuq in-nar, qed dak li kelli xi ngħid. Darren Karabott għal Net News.